Gvern nazzjonalista mmexxi minni jaħdem biex Malta toħroġ mill-grej lista l-FATF fi żmien disajn jum minn meta nkunu eletti. Hekk iteb il-kap ta' Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'artiklu pubblikat fis-Sunday Times of Malta. Hekk kif saħaq li gvernijiet nazzjonalisti għandhom storja monija b'riżultati li oħrajn kienu jqisu bħala impossibbli. Bernard Grech saħaq li fil-mument li l-poplu jafda gvern ġdid nazzjonalista ikun qed jitwassal messaġġ ta' fiduċja mingħajr l-ebda interess li tipproteġi lil xi klikka u li qal li bla dubju l-FATF se tieħu nota ta' dan. Kompla li l-messaġġ tal-FATF fuċar minkejja l-bidliet li saru fuq il-karta, il-gvern ta' Roberta Bela ma jistax ikun fdat. Bernard Grech kiteb li r-riċetta l-kull suċċess li għamel Partit Nazzjonalista kienet il-kredibilità. L-abbilta li wieħed jikseb il-fiduċja u li jżomm il-prinċipji. Il-Partit Nazzjonalista qatt ma għamel kompromessi li waslu biex jintilfu il-fiduċja u l-morali. U kompla sfortunatament il-gvernijiet laburisti labu b'mod konsistenti mannar u poċċew l-affidabilità ta' Malta fil-periklu. U meta Roberta Bela kien wieħed li għamel l-oppost, jiġifieri li għaddil il-Malta minn dawn l-eżamijiet, sfortunatament, ġara bil-kontra. Fost dawn Bernard Grech għamel referenza għall-mod kif il-gvern ta' Roberta Bela daħħal il-Malta fil-grej lista l-FATF u kif din il-ġimgħa ir-Renju Unit poġġa l-Malta fuq il-lista ta' pajjiżi briski u għoli għall-ħasil tal-flus u l-finanzjament tat-terrorizmu. Bernard Grech qal li l-elettorat se jkollu għażla ċara fl-elezzjoni li jmiss bejn gvern ta' wedjiet miksurin li jipproteġi lill-ftit u jġiegħel li kulħadd tibgħat il-konsegwenzi koroħ jew lill-Partit Nazzjonalista li jispira l-fiduċja t-tama u l-ambizzjoni.